Il-Ministru għall-Familja u s-Solidarjetà Soċjali Michael Farrugia żar lil Charmaine Patch, single mother li qed tgawdi minn Halfway Residential Program li għadu kif nieda l-Gvern. Dan il-programm qed jgħinha toħroġ minn ħajja li tiddependi biss minn benefiċċji soċjali, kif ukoll qed joffri sussidju ta' 65% fuq il-kera tal-post, flimkien ma' Child Care b'xejn. Żewġ mezzi li qed jgħinuha sabiex tidħol lura fid-dinja tax-xogħol. Li jgħinuni ħafna tawn il-post tawn ix-xogħol, it-tifla moħħi missieħ li qiegħda Child Care Center, ma setgħux jitgħuni aħjar jgħinuni ħafna. Dan il-programm mifrux fuq 3 snin qed jgħin lil Charmaine biex hi u wlieda jibdew jgħixu ħajja aħjar u indipendenti. Ħafna li għajmunu fuq saqajja u kemm jiena anke l-uliedi u l-uliedi ridhom aħjar jiena. Fejn li kont qabel bil-benefiċċju biss ma sajx nagħmel xejn u bil-post li kelli għalmenu tawni kollox. Din l-istess żjara l-Ministru Michael Farrugia spjega kif persuni bħal Charmaine qed jiġu identifikati permezz ta' diversi aġenziji, fosthom l-Aġenzija Appoġġ u oħrajn. Huwa qal kif hemm diversi proġetti oħra maħsuba sabiex ikomplu jgħinu każijiet ġenwini bħal dawn, kif ukoll jgħinuhom jgħixu ħajja fejn jaħdmu jkunu indipendenti mill-benefiċċji.